L-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar li l-maltemp se jkun qed jippersisti sa nhar il-ġimgħa li ġej bl-art tiegħu jolqot il-Gżejjer Maltin matul il-jum tal-ħamis. Għal dan uffiċjal mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ma' One News waqt żjara li għamilna fl-istess uffiċċju l-4 wara nofsinhar sabiex nixtarru aktar rapporti ta' maltemp qawwi fil-jiem li ġejjin. Patrick Zara spjeganna s-sitwazzjoni tat-temp bħalissa fuq il-Mediterran. Fil-fattenna kif bħalissa hawn sitwazzjoni ta' ċirkolazzjoni ta' arja ta' pressjoni baxxa. Naħseb l-art tagħha ħajkun pjuttost iktar għada għaliex din il-ċirkolazzjoni ta' arja baxxa ħadet iktar fuqna. U dik ħaġġibilna ħafna iktar maltemp, ir-riħ suppost għandu jitqgħu iktar mill-Grigal. Mbagħad il-Grigal normalment iġib dawk il-maltempati iktar mis-soltu minn temporajn. U spjegaw ukoll kif ix-xahar ta' Ottubru ra ammont kbir ta' xita ħafna aktar mill-medja li konna mdorrijin biha għal dawn l-aħħar snin. Fejn aħna da żmien tax-xahar ta' Ottubru nistennew li jkollna jisu medja ta' 75 mm, sissa sal-lum diġà għandna 183 mm, diġà biżna il-medja sew. Qabel tkellimna ma' Zara, żorna l-inħawi ta' Taslima u San Ġiljan fejn hemm rajna baħar jibla l-art u stajna ninnutaw in-nies joqogħdu l-bogħod mill-baħar. Intant id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili saħaq li jinsab għall-lest minħabba r-rapporti ta' maltempata qawwija li tista' taħkem il-Gżejjer Maltin fis-sigħat li ġejjin. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, is-CPD appella biex fejn hu possibbli in-nies jevitaw li jsuqu fil-maltemp u jevitaw toroq fejn jinġabar l-ilma bħal fil-widin. Ma' One News, Peter Paul Colejro mis-CPD assigura li għal-jiem li ġejjin id-Dipartiment għandu l-għodod biex jaħdem. Ekwipaġġament huwa kbir ħafna nibdew mill-magni l-kbar biex nistgħu nneħħu l-affarijiet mit-triq, bħal għandna xi krejnijiet għandna bħal gafef u affarijiet. Mbagħad qed nitkellmu wkoll fuq pompi li nistgħu nużaw biex inneħħu l-ilma, is-sizes tal-pompi jiddependi jekk hux ħataħdem ġodar, jekk hux ħataħdem fit-triq, ġifieri dat tip ta' affarijiet. U kwalunkwe ħaġa li ġib magħha il-maltempata jista' jagħti il-każ li jinqelbu ċnut, jista' jagħti il-każ li jkollok nies li jintilfu, ġifieri nkunu lesti għal kollox bħalma dejjem huwa preparat id-Dipartiment.